Kien fi 17 ta' Mejju illi għadda li l-MEPA ħabbret li quddiem għandha talba biex il-perjodu ta' monitoraġġ tal-heavy fuel oil jiġi estis minn Settembru 2011 għal Ġunju 2012. Dan wara li l-Air Quality Management Resources Center tal-Università ta' West England fi Bristol li tqabbad mill-Ene Malta biex jagħmel il-monitoraġġ f'Dellimara għal żmien ta' 3 xhur modi fil-permess oriġinali ma kienx biżżejjed biex ikun analizzat l-effett tal-heavy fuel oil. Il-ħamis filgħodu l-bord tal-MEPA approva din it-talba bir-riżultat li l-testjar fuq il-Power Station il-ġdida mhux se jkun lest qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Rachel De Celis, mill-Unit Ambjentali tal-MEPA, qalet li l-monitoraġġ ser jintemm f'Jannar. L-analiżi u r-rapport jitlestew fi Frar biex jiġu evalwati sa Marzu. Dawn ikunu ppubblikati għal konsultazzjoni sa April bir-rapport emendat ikun lest sa Mejju u l-MEPA tiddeċiedi sa Ġunju jekk il-Power Station tistax tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil. Id-deputat Laburista Rodrigo Galdes kien l-unika membru tal-bord tal-MEPA li vvota kontra t-tibdil fil-permess oriġinali u qal li ma jistax jifhem għal l-MEPA ma tistax timponi li Malta tipprova tħaddem il-Power Station bil-gasoil. Iċ-ċermen tal-MEPA Austin Walker wieġeb li mhuwiex kontra li f'dawn is-6 xhur ta' monitoraġġ jittieħdu wkoll riżultati tal-Power Station bil-gasoil, imma ddikjara li dan ma jistax isir għaskapitu tal-analiżi dwar il-heavy fuel oil. Waqt il-laqgħa s-Sindku ta' Birzebbuġa ġew Farrugia qal li l-irwejjeq ta' qatran fiż-żona huma insapportabbli u ħafna nies qed iħossu l-effetti fuq saħħithom. L-Inġinier Arthur Chantar li jirrappreżenta lill kunsill Lokali fuq il-Monitoring Board qal li l-MEPA għandha tiddikjara kif se timxi f'każ li l-emissjonijiet tal-Power Station bil-heavy fuel oil ikunu ogħla mill-livelli aċċettati bid-Direttiva Ewropea tal-Arja.